Ellen Pulis ilu jgħallem l-Environmental Science u l-Kimika fl-iskola post-sekondarja Giovanni Kurmi Higher Secondary fin-Naxxar għal mill-inqas 30 sena. U wkoll il-kap tad-dipartiment rispettiv tiegħu. Tul dawn is-snin għaddew minn taħt idu mijiet ta' studenti illum il-kol b'karriri differenti ta' suċċess. Iltajna miegħu waqt Open Day fl-istess skola fejn bosta studenti li għadhom kemm lestew l-eżamijiet tal-matrikola qed jarblu l-għażliet tagħhom la darba jirċievu r-riżultati li tant stinkaw għalihom. Pulis ma kellux ħlif kliem ta' foħri għal din l-iskola li prattikament jiftakara mill-bidu tagħha. Ili nagħlem f'din l-iskola 30 sena. Miż-żmien meta l-higher secondary mxiet minn dak li kien il-premises ta' New Lyceum għal hawnhekk. Minn dak iż-żmien l-iskola stabbilixxiet luha bħala waħda biex ngħidlek mill-major stakeholders fil-settur post-sekondarju. Kien privileġġ għalija li nkun parti minn din l-istorja ta' suċċess. Żorna wkoll id-diversi attivitajiet li organizzaw l-għalliema sabiex iħajru lill-istudenti jażlu s-suġġetti rispettivi tagħhom. Barra minn hekk dawn tkellmu wkoll mal-istudenti sabiex jagħtuhom stampa ċara ta' x'inkludu s-suġġetti. Tkellimna wkoll mal-istudenta Marja Emma Buħaġar li bdaħka fuq fomma fissret kif il-programmi varju l-opportunitajiet li tipprovdi din l-iskola offrew la esperjenza skolastika dimentikabbli. Kienet waħda vera unika xilħaqt l-iskola hemm ġo pandemija u issa gawdejta mhux ġo pandemija, però ħaġa waħda li nista' ngħid hija li tul id-diffikultajiet kollha l-għalliema xorta baqgħu dejjem hemmhekk magħna jgħinuna u jappoġġjawna sabiex nilħqu l-potenzjal tagħna. Kienet esperjenza vera sabiħa. Kien dan l-istess sentiment li qasmet magħna l-kap tal-iskola Anna Spiteri Mejlak li spjegat ukoll kif l-impenn tal-iskola huwa li jipprovdi esperjenza pożittiva ta' tagħlim. Jappellat ukoll sabiex l-istudenti jagħmlu deċiżjonijiet informati. Għażla informata, ġifieri għażla li hija tajba għall-karriera tagħhom. Aħna hawnhekk qed noffru l-Higher Giovanni Kurmi Higher fin-Naxxar li toffri korsijiet post-sekondarji fil-livell avvanzat u fil-livell intermedjarju. Aħna nikkonsidraw lil nfusna bħala t-tarġa li jmiss għall-Università ta' Malta. Daw kollha interessati li jattendu l-higher secondary għandhom jirrikorru għal prospetti ppubblikat mill-iskola sabiex jaraw aktar dwar id-diversi programmi li toffri l-iskola fosthom għal studenti maturi u anke għal studenti prospettivi tal-mediċina. L-applikazzjonijiet jiftħu wara li jiġu pubblikati r-riżultati tal-eżamijiet tal-matrikola.